Il-kap nazzjonalista Bernard Grech xejjen diċeriji li hu kien se jirriżenja mill-pożizzjoni li okkupa. Dan wara li fl-aħħar sigħat kompla jikber il-ġlied intern fil-Partit Nazzjonalista bejn il-fazzjonijiet b'dik immexxija minn Adrian Delija. Jidher li trid terġa' tieħu ir-ridnif tal-pjetà. Madankollu mal-Malta Today Bernard Grech qal li hu m'għandu l-ebda intenzjoni li jirriżenja u se jibqa' bħala kap. Sa minn meta Delija tqaċċat minn kap tal-Partit Nazzjonalista mill-fera estremista, One News pista sallu informazzjoni dwar ir-rabja tiegħu għal dak li għamlulu 5 snin ilu, anke jekk jipprova ma jorix wisq. Dan fl-istess waqt li nies viċin Delija spiss juru nuqqas ta' fiduċja li għandhom f'Bernard Grech. Iżda fl-aħħar jiem taslilna informazzjoni kemm xejn differenti minn dik tas-soltu. Sorsi li tkellmu ma' One News din il-ġimgħa stess irrappurtaw dik li sejħula attività mhux tas-soltu u kliem li jħasseb minn Adrian Delija dwar Bernard Grech, inkluż messaġġi sottili fil-konfront tal-kap. One News informat li fl-aħħar ġranet Delija parla ma' xi nies u l-messaġġ li wassal kien li bħal donnu qed jimmolla, jaqdef għal rasu u mhu qed jeskludi xejn. Dan b'referenza komplew is-sorsi tagħna għal xi manuvra li Delija jaf jagħmel fil-konfront ta' Bernard Grech fil-ġimgħat li ġejjin. Ingħat lil One News li xi diskors dwar it-tmexxija ta' Bernard Grech sar ukoll waqt ikla fi stabbiliment f'Birkirkara fejn l-eks kap nazzjonalista kien preżenti ma' grupp imdaqqas ta' irġiel, il-kol partitarji nazzjonalisti li għalli leħ. Informati wkoll minn sorsi qrib id-deputat Alex Borch mill-istess fazzjoni ta' Delija dwar kemm iż-żagħżugħ qawċi u diżillus u urtat minħabba li qed jingħata l-ġenb fil-Partit Nazzjonalista. U saħansitra issa qed jgħid ma' xi nies viċin tiegħu li qed jikkonsidra iżarma mix-xena politika.